M'hemm xejn isbaħ milli b'mod speċjali f'dan iż-żmien tas-sena ngħinu lil ta' madwarna. Dan kien il-messaġġ ta' Rose Camilleri ta' 82 sena li ilha l-60 sena sħaħ taħdem is-suf. Spjegatilna dwar kif qed taħdem l-inizjattiva ta' riċiklaġġ ta' din is-sena. Dawn jiġuni ġerżijiet, qodma, fl-karmuhom, nofsuhom, naħsluhom, naħsel is-suf, għandi magna tkebbeb, u mbagħad inqassam in-nies, ix-xjuħ bħali, ifhem. U jieħdu pjaċir ikollhom x'jagħmlu, intihom x'jagħmlu. U mbagħad jiġibu lil patches, inħithom u nagħmlu il-ganġ u naqduhom. Dorothy De Gabriele, supervisor fiċ-ċentri ta' matul il-jum fis-Siġġiewi f'Ħaddingli, saħqet kif bl-abiltajiet tagħhom l-anzjani qed jgħinu persuni oħra. L-anzjani jinvolvu bejn 8 jew 9 jidhirli, kulħadd jintefhem imma m'għandux inizjattiva li jagħmel xi ħaġa konna niġbduh lejna billi ntuħ x'jagħmel, anki joftoq ukoll qed inżommuh attiv aħna. Isiru bejniethom u mbagħad jirranġaw. U bħalma kont ngħidlek il-gvieret qed jagħmlu ferm ġid il ħafna nies vulnerabbli. Qatt li għal Rose ifisser ħafna. Inħoss sodisfazzjon kbir għax inħobb nagħmel ħafna xogħol voluntary work jiġifieri u nibatu l-Peru għax qasatlek, ingwanti nagħmel u briret dawk jien nagħmelhom jiġifieri u nqasmu l-ewwel immu. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia għalli l-inizjattiva sservi ta' opportunità biex l-anzjani jitħaltu ma' ħaddieħor u jitalmu xi ħaġa ġdida matul il-jum. Stqar li dan qed isir minn barra l-programm ta' tqassim ta' ikel lill-aktar vulnerabbli li huwa kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea u li minnu se jibbenefikaw 4,000 familja.